Stħarriġ tal-opinjoni pubblika tal-Maltatoday ippubblikat il-Ħadd fil-gazzetta juri fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela u l-Partit Laburista. Fil-fatt, f'dan l-istħarriġ għax-xahar ta' Lulju li sar ġimgħa wara d-deċiżjoni tal-FATF, Dr Abela saħansitra żied il-fiduċja fuq l-istħarriġ li sar qabel mill-gazzetta. Fil-fatt, skont l-istħarriġ tal-Maltatoday, simili ħafna l dak li ħareġ il-ġimgħa l-oħra fit-Torċa magħmul mill-istatistiku Dr Vincent Marmarà, il-Prim Ministru żied il-fiduċja b'1.2% u huwa fdat b'51.6% ta' dawk li ħadu sehem fl-istħarriġ. Il-fiduċja fil-Prim Ministru hija aktar minn 21% iżjed minn dik li kiseb il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li kien fdat minn 30.4%. Il-Maltatoday tirrimarka wkoll li l-kap nazzjonalista huwa saħansitra inqas fdat mill-partit li jmexxi. Jintqal ukoll li Robert Abela huwa fdat ferm iżjed minn Bernard Grech f'kull kategorija ta' età. Eżempju, fil-kategorija ta' età ta' dawk li jgħoddu bejn il-51 u l-65 sena, il-fiduċja fil-Prim Ministru tlaħħaq kważi 56%. Dan meta l-fiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni fost il-kategorija ta' età msemmija tlaħħaq 33%. Fost l-aktar kategorija ta' età żagħżugħa, jiġifieri bejn is-16 u l-35 sena, Robert Abela kważi huwa fdat 19% aktar minn Bernard Grech. Il-Prim Ministru fdat aktar mill-kap tal-Oppożizzjoni fi kważi reġuni kollha tal-pajjiż, inkluż f'Għawdex. L-istħarriġ jinnota wkoll li imbagħad kieku kellha ssir elezzjoni għada, kważi 45% jivvutaw lill-Partit Laburista u ftit aktar minn 32% jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser distakk ta' madwar 39,000 vot. Skont il-Maltatoday, kważi 82% ta' dawk li votaw lill-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali se jerġgħu jażlu lill-Partit Laburista. Dawn kontra l-ftit inqas minn 78% ta' votanti nazzjonalisti 4 snin ilu li jerġgħu jagħmlu l-istess. Ġie rimarkat li aktar persuni li votaw lill-Partit Nazzjonalista fl-2017 mistenja jaqilbu jivvotaw lill-Partit Laburista milli bil-kontra. Skont dan l-aħħar stħarriġ il-Partit Laburista għandu maġġoranzi b'saħħithom f'bosta reġjuni, fosthom waħda b'saħħitha ta' aktar minn 17% fuq il-Partit Nazzjonalista f'Għawdex. L-istħarriġ jgħid ukoll li 1.1% ta' dawk li ħadu sehem għandhom fiduċja fil-koalizzjoni ta' bejn l-Alternattiva Demokratika u l-Partit Demokratiku, 8.4% jażlu li ma jivvotawx u 12% għadhom indeċiżi.